Is-somma finali ta' din is-sena hija iktar mis-sena l-oħra, 1,520,517. Għal darboħra l-poplu Malti Wawċi reġa' wera l-ġenerożità u s-solidarjetà tiegħu mad-Dar tal-Providenza bis-somma ta' 1,520,517 euro għal festa ta' ġenerożità li nġabret matul l-ewwel jum tas-sena. Fl-ewwel kummenti tiegħu fit-tmiem ta' din il-maratona, id-direttur tad-Dar Father Martin Mikallef qal li dawn il-fondi miġbura se jgħinu lid-Dar tal-Providenza tkompli tipprovdi servizzi residenzjali ta' kwalità lil 115 persuna b'diżabilità li jgħixu fid-djar tagħha. Apparti dan, il-fondi se jgħinu wkoll biex jitlesta x-xogħol kollu ta' rinnovar estensiv u titjib fl-ambjent li fih jgħixu residenti f'Villa Papa Giovanni fis-Siġiewi. Father Martin żied jirringrazzja lil ħaddiema kollha tad-dar għax-xogħol li jagħmlu biex ikunu jistgħu jagħtu dan is-servizz li d-dar ilha toffri għal tant u tant snin sabiex dawn il-persuni jkollhom residenza li tirrispetta d-drittijiet u d-dinjità tagħhom. Dan fil-waqt li ringrazzja wkoll il-Maltin li jgħixu barra minn Malta għall-għajnuna b'donazzjonijiet li jagħtu matul is-sena. Preżenti għal din il-maratona kien hemm ukoll delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista li kompli tiżżid mal-ġenerożità tal-poplu Malti Wawċi b'somma sabiħa ta' 1,000 euro. Mistednin taħt it-tinda kien hemm ukoll fost l-oħrajn il-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura Vella, l-Arċisqof Charles Scicluna u l-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka. Attendew ukoll qatt ta' ministri, membri parlamentari u personalitajiet distinti li qatt tewħin jwieġbu t-telefonati tal-pubbliku u jirċievu d-donazzjonijiet.